flimkien mulej, kelmtek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarin tulej, hemm jintejx fil-ruħ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejr noffru dar sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Marija u Karmelo Grima. Kif tafu illum fostna matul dan il-jum għandna hawnhekk ir-relikwija ta' Sor Faustina li ġaba miegħu propju illum hija l-aħħar ġurnata. Għandna hawnhekk Father Peter li huwa saċerdot Pollak li il-missjoni tiegħu hija propju din li immexxi il-qima u ifakkarna fl-imħabba kbira li l-mulej għandu lejna. Kif dejjem nirrepeti, il-ħniena divina mhijiex darba fis-sena. Tertuljanu, wieħed mill-padri antiki tal-Knisja, kien iħobb jgħid in-nisrani huwa dak li bħal ħuta tom fl-ilma tal-imħabba tal-ħniena ta' Alla. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija, ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla bħala ġbija l-aktar safja tas-seta u t-tieba tiegħek tiddi fil-Knisja l-Verġni Marija, l-aqwa u l-isbaħ frott tal-fidwa. Għamel li l-poplu tiegħek fil-mixja tiegħu f'din id-dinja dejjem iħares lejja ħalli jaraf jimxi sew wara Kristu sakemm jasal għal dik li hija l-milja tal-glorja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Hemm sab wieħed ludi minn Pontu jismu Akwila li kien għadu kemm wasal mill-Italja ma' martu Priscilla għax l-Imperatur Klawdju kien ordna biex il-lud kollha jitilqu minn Ruma. Pawlu mar għandhom u billi kellu l-istess sena tagħhom għad jaħdem magħhom. Is-sena tagħhom kienet li jagħmlu t-tienet u kull nhar ta' Sibt kien imur jiddiskuti fis-sinagoga u jfittex li jipperswadi lill-Lud u l-Griegi. Meta Sila u Timotju waslu mill-Maċedonja, Pawlu ta' ruħu kollu kemm hu għax-xandir tal-kelma u kien jixed lill-Lud li Ġesu huwa l-Messija. Iżda huma waqfulu u bdew jidawlu u għalhekk Pawlu farfar ħwejġu u qalilhom: Intom taħtu għat-telfin tagħkom, jien m'għandix ħtija. Min issa l-qudiem se ngħaddi għal il-pagani. Imbagħad telaq minn hemm u mar għand wieħed jismu Titu Ġustu li kien iqim lil Alla u li daru kienet ma' ġenb is-sinagoga. Krispu il-kap tas-sinagoga u l-familja tiegħu kollha emmnu fil-mulej u ħafna mill-Korintin li kienu jisimgħu lil Pawlu emmnu huma wkoll u tagħmdu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja.
għannu l-mulej għanja ġdida għax għamil ħwejjeġ tal-ħġeb, ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Alleluja, alleluja, alleluja. L-art kollha min tarfa li ħorrat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ma nħallikomx il-tiema jgħid il-mulej, nerġa' niġi għandkom u qalbkom tifraħ. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. Għalhekk xi wħud mid-dixxiepli tiegħu bdew jgħidu bejniethom: xi fisser dan li qiegħed jgħid ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni? U li jiena sejjer għand il-missier? Għalhekk qalu: x'inhu dan il-ftit ieħor li hu qiegħed jgħid? Ma nafux x'irid jgħid. Ġesu għaraf li xtaqu jistaqsuh. Għalhekk għalilhom: qegħdin tistaqsu lil xulxejn fuq dak li jgħid ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni? Tassew, tassew ngħidilkom, intom għad tikbu u tingħu, iżda id-dinja għad tifraħ, għad ġarbu in-niket, imma n-niket tagħkom għad jinbidel fena. Il-kelma tal-mulej. It's a great joy for me to be with you today. I would like to greet all the viewers on Maltese television. I came from Poland and I have brought to you the first-class relic of Sister Faustina Kowalska. And this is the day that the Lord has made. Today we have the anniversary of the birth of John Paul II. He was born on the 18th of May in Wadowice, in Poland. May is the month of the Blessed Mother, and he was born in the evening, at the same time when the devotion to the Blessed Mother was taking place in the local church. John Paul II was the Pope of the Divine Mercy. He beatified and canonized Saint Sister Faustina. He established the Feast of the Divine Mercy. He died on the eve of the Divine Mercy Sunday, and he was beatified and canonized on the Divine Mercy Sunday. John Paul II has been to this shrine. He has visited many places in the world. When he went to America, the people were shouting, "John Paul II, we love you. John Paul II, we love you." And he answers, "John Paul II loves you too." So today from heaven, he's saying, "John Paul II loves you, Malta,
the Maltese people. That's why we have the Secretary of the Divine Mercy sent from heaven to us. This is her first-class relic, and as we know, when Jesus was in Jerusalem, many people wanted to touch his cloak, only cloak. So actually, when we touch the relic, we touch the cloak of Jesus. And many people received healing because Jesus is working by the use of the relic of Sister Faustina. So today, the Lord is saying to us, I love you. I will not stop loving you. Come to me for forgiveness and mercy. Trust in me and be apostles of the Divine Mercy. Spread the good news about my love. Do it by word, by deed, and by prayer. I invite all of you to come to this shrine. Saint Faustina will be with you for the whole day, up to the closing Mass in the evening. Many graces are waiting for you here, and they have been prepared by God through the intercession of Saint Faustina and Saint John Paul II. So today we say, John Paul II, we love you. Saint Faustina, pray for us. Amen. Jew tinqumu bil-wifqa u fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla nitolbu u nresqu t-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja imqazza sabiex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tkompli twassal mad-dinja kollha l-imħabba ta' Alla u kull bniedem jiftaħ qalbu għalih. Nitolbu. Il-Papa Giovanni Paolo, meta kien hawn f'dan is-santwarju, fl-omelija tiegħu iddedikata kollha fuq l-importanza tal-familja nisranija. Talabna biex niddefendu il-valur tal-familja, biex impoġġu l-familja taħt il-ħarsa ta' Omna Marija. Jew nitolbu biex il-kelma ta' Alla titnissel fil-familji kollha tagħna. Kull familja taraf tiftaħ il-bibien tagħha għal kelma ta' Alla li hija kelma li ssalva u li tqaddes. Nitolbu. Hekk f'din il-ġurnata li hawn ukoll ir-relikwija fostna ta' Sor Faustina, hekk ejjew nitolbu li aħna nkunu verament nies li nesperjenzaw, ngħixu il-ħniena ta' Alla u ma nistħux nersqu lejn is-sagrament tal-ħniena, is-sagrament tal-qrar, tar-rikonċiljazzjoni. Hemm biss jien nista' nduq il-kobor tal-ħniena divina. Nitolbu. Ejjew nafdaw kol ħuti jeżies il-morda tagħna. Ġew kollha li qegħdin fl-isptarijiet tagħna, partikolarment anke dik it-tarbija. Francesco l-operazzjoni tiegħu saret ġewwa Ruma biex ikompli jġib lura l-saħħtu. Nitolbu biex dawn il-persuni ikunu tassew imdawra minn nies li juruhom l-imħabba, xhieda tal-imħabba ta' Alla lejna. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna.
ilqa missier qaddis din it-talba li l-familja tiegħek qiegħda titqabbel barek. Inna nikbru fl-imħabba tiegħek ħalli hekk ukoll flimkien ma' Marija Omna narfu infaħruk għal ħnina li inti turi magħna għax il-ħnina tiegħek tinfirex f'kull żmien. Int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Ferħin semmu friġ l-altar tijek, Anja ta' ferħ ta' għadna ħaġa wahda miegħek, miġbura f'tal-baħir għana ġih li jistħoqlok hawnatu. Talba taqrub liħom. Itolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlu biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar jinxandruha f'dan żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li jintelaq fidejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u mal-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċej, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, San Giovanni Pawluttini u Sor Faustina u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew ħuti, nitolbu it-talba li jallimna s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Ejjew nitolbu li fostna tassew is-saltna ta' Alla, is-saltna ta' imħabba u ta' maħfra. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritien kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mbirek mulej għal dejjem u
imbirek lisem adisnek. Alleluia, alleluia. Intli laqti semawlar, alla kbir mulejn tal-aloni, sultan qawi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek lisem qaddis tiegħek. Alleluia, alleluia. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis, qawi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek lisem qaddis tiegħek. Alleluia, alleluia. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek lisem qaddis tiegħek. Alleluia, alleluia. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti jġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina il-frott tal-misteru tal-għejd u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu siedna. Xtieq infakkarkom li kif tafu ir-relikwija ta' Sor Faustina se tkun hawnhekk f'dan is-santwarju din il-ġurnata kollha sal-lejla sas-6:30. Nixtieq nagħmlilkom appell u nħeġġiġkom u tgħidu anke l-oħrajn. Fis-2:30 se jkun hawn programm speċjali. Fis-2:30 Father Peter sejjer jagħmel katekezi importanti kif aħna nistgħu nduqu fil-ħajja tagħna il-ħnina u l-imħabba ta' Alla. Għalhekk inħeġġiġkom biex tiġu għal din il-laqa li sejjer imexxiju. Imbagħad tkompli din il-laqa bit-talba tal-ħnina divina, mmexxi kollox Father Peter, kif ukoll imbagħad il-quddiesa fit-3:30 li tagħlaq il-miġja ta' din ir-relikwija hawnhekk fostna.
fit-tmiem issa din il-qudiesa ukoll li mbagħad nitlobkom li titelgħu fil-każ min irid il-Fader sejjer iberikkom anke bil-relikwija, tkunu tistgħu anke tagħmlu il-bews tagħha, imma nitlobkom li nitelgħu anke fila waħda u nitelgħu b'ċertu imħabba, devozzjoni u qima. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. The prayer through the intercession of Saint Faustina. O Jesus, you filled Saint Faustina with a profound veneration for your boundless mercy. Deign us, if this your holy will, the grace for which we fervently pray through her intercession. My sins render me unworthy of your mercy, but be mindful of Sister Faustina's spirit of sacrifice and self-denial, and reward her virtue by granting the petition for which we pray through her intercession. Saint Faustina, pray for us. Saint Faustina, Saint Faustina. Now you can come forward for the individual prayer. If you have any religious articles, I can bless them with a first-class relic.